Fid-daw tal fatti li jett kontinuament dwar l regolaritajiet tal-kontrat tal-panelli fotovoltaici, Joseph Muscat saħa li l-kap tal-oppozizjoni jett jinqabat f'numru ta' kontradizzjonijiet dwar jekk ix se jiddefendi li l-ġorġ Pulicino. Dan sissa, Buzutil diġa biddel il verżjoni t darbit. Għalek fi Muscat, Buzutil jett jiddefendi r-realtà li jinsab imkaxħal maħħa. Minna ohra oħra l-pozizjoni tal-Prem-Ministru dwar dan il-kontrat li Muskat iddeskriva bħala inkwetanti dejjem kienet ċara. Kull min għandu jinżam responsabli ħaj kollu jerfa dik ir responsabilta u il-poplu. Fi diskors tijaw f'attività politika fħalaxa, il-Prem-Ministru għamer referenza l-proposta tal-Partit Nazjonalista għal-Budget li se jkun prezentat ġimatejn uħra. Matul din l ewwel sena l-unika proposta wahda li hija wahda li ħarġet bija l-oppozizjoni kienet illi għanda tizdiet il-bolla. Tizdiet il-bolla għal-ħaddim u tizdiet il-bolla għal-min għalħaddim. U għaxi xirridu il-fluss tal-bolla? Għal-ulna, s-sad il-ġemattini proposta. Għal-ulna rridu il-fluss tal-bolla biex tatu għom il-Partit Nazjonalista. Muskat stqar li dan it-tip ta' suġġeriment minn naħa tal-Partit Nazzjonalista ikompli juri l-bżonn li f'pajjiżna tidħol il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Liġi oħra li kienu bżonna u li din il-ġimgħa tellet fil-Parlament tad-diskussjoni kienet dik tal-identità tal-ġeneru. Joseph Muskat saħaq li din turi kemm il-gverni ħares id-drittijiet tal-minoranzi bla heżitazzjoni. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-riforma li miss dik tad-dekriminalizzazzjoni fil-qasam tad-droga. U Reforma bħala wahda li tifem il-realtajiet tal-lum u li tantiċipa il-realtajiet tal-futur. prim ministru sostna li dan kollu juri li minnkeja diffikultajiet tan il-Gvern qed jisma l-poplu jahdem u d deċizjonijiet meħtieġa sabiex pajizna jikomplimieċi il-qoddim. Ja'fu li maħni perfetti. Ma jafu koll li edin naħdmu ħafna u jafu koll kif jgħidu bl-Inglis, our heart is in the right place. L-qalbna. Eda tħabbat mal-polz tal-poplu u għed tħat komplit għamil. Baffarijiet u affarijiet gbar.